Wejtek pa nibib ta' xkan tal-qorti matul it-triq li twassal sa' Kordin u għarb il-mewt ħassejt tnala qalbi xħan firduna minn xulxin jitanolin Għamilt xellift frejk mal-liġi In-nis barra l-sinom tad-deb fi Dispreċ attivi timbri mwaħmin miegħek U min se jikkun slani min u min Fil-waqt li marra l-folla tħal xar ismek Jiena jgħat ismek pa Fil-waqt li ċella unda tibdak fija Lejx b'nifsek jiena pa Fil-waqt il-muftit il is-sewed xkejkna Ta' sissusa tniffet saffi gbar ħoxni Bħal trapalli duru jtaqab ħajta d-doblu Min se jitfa l-ewwel ġebla mis-safin Lejt mhux għaxix ħażin maħsud u mormi kontra l-ħin Jew ifdal fi plata li kell jintel min sin Lana trapp imżarrat f'pezza ħarir fin Int munita mżewġ ċuċur Fil-waqt li marra l-folla tħal xar ismek Grazie.